Pajjiżna reġa' ġie ċertifikat bl-aqwa servizzi pubbliċi diġitali li jeżistu fost il-pajjiżi kollha Ewropej, tant li ġie klassifikat fl-ewwel post fejn jidħol l-e-government. Dan joħroġ mir-rapport Ewropew e-Government Benchmark 2024 li hu magħmul minn konsulenti indipendenti imqabbdin mill-Kummissjoni Ewropea biex janalizzaw u jikklassifikaw is-servizzi governattivi li jeżistu fis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea u 10 pajjiżi oħrajn Ewropej. Minn dawn kollha pajjiżna ġab l-ogħla punteġġ b'97% li huwa aqwa minn dak li nkiseb is-sena li għaddiet. Din is-sena Malta baqgħet segwita mill-Estonja b'92% u b'90% għall-Lussemburgu. Dan filwaqt li l-medja ta' 27 stat membru tal-Unjoni Ewropea hi ta' 76% jew 21% inqas minn pajjiżna. Dan l-istudju jiddetermina l-punteġġ fuq 4 binarji kemm is-servizz għandu fiċ-ċentru tiegħu l-ċittadin, it-trasparenza, kemm jagħmel affarijiet possibbli u servizzi cross-border biex bekk jiddetermina kemm l-amministrazzjonijiet pubbliċi joffru s-servizzi tagħhom b'mod effettiv. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal din l-aħbar, il-Kap ta' Servizz Pubbliku Tony Sultana stqar kif dan hu ċertifikat ieħor li jikkonferma l-livell għoli tas-servizzi pubbliċi ta' pajjiżna u tal-ħiliet tal-uffiċjali pubbliċi. Hawn irrimarka kif brabta ma' dan il-fatt ġiet diskussa t-tema tal-ħiliet li jibqgħu jevolvu mat-teknoloġija fl-Expo għas-Servizz Pubbliku ta' din is-sena. Il-Prim Ministru Roberta Bella wkoll irreaġixxa għall-aħbar u permezz ta' kitba fuq il-midja soċjali irrimarka l-aspetti ta' dan l-istudju bħala l-aspetti li ħaddan pajjiżna biex jibqa' minn ta' quddiem fejn tidħol esperjenza diġitali pożittiva għal kulħadd.